Aktar reazzjonijiet wara l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Il-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker iddikjara li l-Kummissjoni Ewropea tinsab ix-xukjata bil-qtil li seħħ f'pajjiżna u kkundanna dan l-attakk. Juncker temm jittama li ssir ġustizzja. Minatija u il-Partit Laburista reġa' saħaq li dak li seħħ huwa kundannabbli u mhux aċċettabbli f'soċjetà demokratika. Iżid jgħid li bekk qed jilqa' l-isforzi kollha tal-Gvern biex iżid ir-riżorsi f'din l-investigazzjoni bilan li jkun hemm ġustizzja mill-iktar fis. L-istqarrija tal-Partit Laburista nnotat ukoll l-istqarrija tal-Partit Nazzjonalista dwar l-inkjesta maġisterjali fil-każ tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Partit Laburista qal li se jżomm il-bogħod mill-argumenti politiċi partiġjani li ma jagħmlu ebda sens f'dan il-mument. Il-Partit Laburista kompla jispjega li jista' joqgħod jirreferi lejn il-kitbiet ta' Caruana Galizia fl-aħħar xhur u jilgħab l-istess logħba tal-Partit Nazzjonalista u uffiċjali minn tiegħu. Iżda, ir-responsabilità lejn il-pajjiż u l-poplu tiegħu titlob mod ieħor. Għalhekk huwa ta' dispjaċir li l-Partit Nazzjonalista tagħżel it-triq tal-irresponsabilità f'mument tan delikat, qal il-Partit Laburista. Intant, il-membri tal-Partit Laburista fil-Parlament Ewropew ukoll esprimew il-kundanna qawwija u bla riserva għall-qtil tal-blogger Daphne Caruana Galizia.